Merħba, u dawn huma l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Fejn aħna ninfurmawkom b'dak kollu li jkun qed iseħħ fil-proġetti tat-toroq tagħna sabiex nagħmlulkom ħajjitkom iktar sempliċi. U fuq xi se nitkellmu din il-ġimgħa, Fuq il-bini mill-ġdid ta' triq George Borg Olivier. u mbagħad se nitkellmu daqsxejn dwar it-tiswijiet ta' emerġenza max-xatt tat-Toqba tal-Birgu. Infrastructure Malta għaddejja bil-bini mill-ġdid ta' triq George Borg Olivier ir-Rabat. Din it-triq hija fost l-ewwel 120 triq residenzjali li Infrastructure Malta qed tibni mill-ġdid din is-sena. Minkejja li t-triq residenzjali, triq George Borg Olivier hija arterja ewlenija fir-Rabat u fir-rotta lejn Ħaddingli, il-Buskett u l-Inħawi. Għalhekk qed tinbena mill-ġdid biċċa biċċa biex qatt ma tingħalaq kompletament. Bħalissa għaddej xogħol fil-parti ta' quddiem ta' triq il-Kunvent tad-Dominikani. Infrastructure Malta qed tħaffer triq biex jissaħħu s-sistemi taħt l-art li jipprovdu servizz tal-ilma, elettriku u internet lir residenti fl-Inħawi. Qed isir ukoll titjib fil-bankini qabel ikun jista' jsir wiċċ ta' asfalt ġdid. Xogħol simili għaddej fi triq Ħal Tartarni li tinfet magħha fid-direzzjoni ta' Ħaddingli. Sakemm titlesta din il-faż tax-xogħol hemm diversi rotot alternattivi immarkati bit-tabelli. Ja tkun sejr lejn il-Buskett bis-Saqajja tista' tgħaddi mill-Inħawi tal-Virtu. Tista' tuża din ir-rotta wkoll biex tasal Ħaddingli. Iżda l-aħjar alternattiva hija li tevda triq George Borg Olivier u tgħaddi mill-bypass tal-Imtarfa u vjal il-ħaddiem fir-Rabat. Wara l-grigalata ta' ftit jimilu Infrastructure Malta bdiet xogħlijiet ta' emerġenza biex jitranġaw ħsarat max-xatt ta' Seliport, il-parti tal-Birgu magħrufa bħala it-Toqba l-Qadima. Bil-maltempata tkissru partijiet mill-moll u triq il-Mandraċ li tgħaddi minn fuq. Infrastructure Malta lqet l-aċċess fejn kien hemm il-periklu u bdiet tagħmel tiswijiet temporanji ħalli ma ssirx aktar ħsara. Issa li t-tiswijiet ta' emerġenza tlestew, il-moll u triq ser jinfetħu mill-ġdid. It-tiswijiet temporani se riservu sakemm jibda l-proġett ta' bini mill-ġdid ta' dan il-moll u twessih tal-prominat tiegħu. Il-prominat u triq se jkollhom aċċess aħjar u aktar sikur għal dawk li jużaw l-iskali f'dan il-moll jew imorru għal xi passiġġata. U senjuri b'dik l-aħbar naslu fit-tmiem l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Nisperaw li ma jkunx hemm aktar girgarati. Insomma nerġgħu nintaqgħu b'aktar aħbarijiet, like u subscribe fuq il-Facebook page jew il-YouTube channel ta' Infrastructure News. Issa ħammur nara fejn spiċċa Sander, ħadu r-rieħ, ifhem, minn dejjem muħerri,